Meqjusa bħala l-akbar fiera fid-dinja għall-industrija tal-video games. 357,000 viżitatur attendew għall-fiera Gamescom li tellet fil-belt ta' Cologne fil-Ġermanja. Hawnhekk 1568 eżibitur fosthom bosta kumpaniji Maltin taw toma żgħira tax-xogħol qed iwettqu f'din l-industrija li qed dejjem tevolvi u trendi sew. B'kollox, Malta kienet irrappreżentata minn 18-il eżibitur li apparti kumpaniji li jfasslu l-logħob kienu jinkludu wkoll istituzzjonijiet edukattivi u għaqdiet tal-e-sports. Aħna bħalissa għandna forsi fuq 1700 ruħ li għadhom kif ġew labu l-logħba tagħna l-ewwel darba. Din hija esperjenza fenomenali għalina għax ovvjament qegħdin tim ta' 42 ruħ, aħna nippruvaw kemm jifilħu biex induru naqa' bil-gost tal-logħob u ovvjament nagħmlu logħba li vera tkun sabiħa. U aħna ġiena nipparteċipaw kemm biex inkabru n-negozju tagħna biex nispondu f'reġjuni differenti u kif ukoll biex dawk li huma msieħba magħna u jħobbu l-logħba tagħna jistgħu jilagħbu kollha flimkien. Il-kap eżekuttiv ta' Gaming Malta, Ivan Filletti, qal li din il-fiera hija opportunità tad-deb biex Malta tesponi x-xogħol tagħha f'dan ir-rigward u għalhekk stqar li hija ta' benefiċċju kbir għall kumpaniji Maltin li jkollhom ix-xorti jiltaqgħu ma' figuri influenti f'din l-industrija. Gaming Malta raġat qed hawnhekk u qed nuru l-ekosistema ta' Malta, l-ekosistema x'qed nibnu u l-ambizzjonijiet li għandna għal din l-industrija ġewwa il-pajjiż tagħna. Hawn enerġija inkredibbli, hawn enerġija tremenda, speċjalment bil-kumpaniji li tellajna Malta, kumpaniji internazzjonali li derġa' qegħdin ibbażati ġewwa Malta u wkoll kumpaniji Maltin li qed ikollhom jagħmlu ħoss kbir f'din l-industrija. Is-Sur Filletti qal li l-enfasi fuq din l-industrija jorbot direttament mal-Viżjoni Malta 2050 li tisħaq fuq il-ħtieġa ta' industriji diġitali. Qal li matul din il-fiera, Gaming Malta għandha wkoll padiljon li qed jisponi x-xogħol tal-pajjiż fl-industrija tal-video games u l-e-sports bilan li tkompli ssaħħaħ il-preżenza tagħha fuq livell dinji.